fil-ħajja tagħna aħna msejħin nirrepetu l-eżerċizzju li għamlet Marija fil-Vanġelu tal-lum, li smajna li għamlet fil-Vanġelu tal-lum. Marija għadet taħseb u tirrifletti f'qalba dak kollu li kien qiegħed jiġri, dak kollu li semet, dak kollu li kienet għaddit minnu. U jekk ma nagħmlux dan l-eżerċizzju, jekk aħna ma neqfux nirriflettu, aħna ngħixu minn għalina nkunu qed ngħixu imma nkunu qed neżistu. Nkunu parti mid-dinja, nkunu parti mill-istorja, parti mill-esperjenzi li jiġru, imma fl-istess ħin ngħixuhom b'mod passejf alienati, storduti. Waqt illi meta aħna nieqfu nirriflettu u naħsbu u nindunaw ukoll illi dak li qed jiġri qiegħed iħalli xi ħaġa fina u narfu li anke l-preżenza tagħna, l-persuna tagħna għandha l-effetti tagħha, l-konsegwenzi tagħha fl-istorja, fl-esperjenza li ngħixu, allura aħna nsiru ftit jew wisq atturi attivi, ma nibqgħux passivi fil-ħajja tagħna. U aktar ma nkunu attivi, aktar ma nħossuna atturi tal-istorja tagħna, tal-ħajja tagħna, aktar inkunu realizzati, aktar inħossuna bnedmejn kontenti, bnedmejn tranquilli. Aktar ma nispiċċaw nitkaxkru ma dak li jiġri ma l-istorja, mingħajr ma nirriflettu, qisu aħna qatt ma nsiru padruni, sidien tal-istorja tagħna u tal-biċċa storja tad-dinja li nkunu qed ngħixu. Għalfejn qiegħed ngħidu dan għax proprju f'mument bħal tal-lejla tajjeb li nieqfu nirriflettu u ma nħallowx l-istorbju ta' barra, ma nħallowx l-ikliet, ma nħallowx id-divertiment jistordina b'tali mod illi jgħaddi dan il-mument u ma neqfux naħsbu. Ma nagħmlux tal-eżerċizzju li għamlet Marija fil-Vanġelu tal-lum meta kien hemm ir-rajja fl-ar. U fuq se nirriflettu. L-ewwel qabel kollox iridu nindunaw illi aħna kull wieħed u kull waħda minna aħna barka. Barka. We are a blessing. Aħna barka. Kull wieħed u kull waħda minna. Aħna rigal. Aħna rigal. Aħna don ta' Alla. U mument bħal dan illi fih niftakru illi żmien għaddej, ifakkarna wkoll, anzi fakkarna fuq kollox li żmien li l-eżistenza, il-ħajja, hi don, hi rigal, hi barka ta' Alla. Interessanti ħafna x'jekk ikollna nqalbu fl-Iskrittura mill-ewwel ktieb, mill-ewwel mumenti tal-Bibja, l-ktieb tal-Ġenesi, l-ewwel darba li nsibu il-kelma barka u Alla berikom hi propju marbuta mad-don tal-ħajja. Alla berikom lil Adam u lil Eva, lir-raġel u lill-mara u qalilhom nislu, oktru fuq l-art. Allura l-ewwel barka hija l-ħajja, hija aħna. Hija d-don sabiħ tal-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Bid-diffikultajiet kollha li ngħaddu minnhom, bil-problemi kollha li ngħaddu minnhom. Għax il-ħajja dan id-don mhux tant lineari illi ma fih l-ebda diffikultà, li ma fih l-ebda skoll, l-ebda tfixkejl. Le, id-don tal-ħajja huwa don imħawwar. Huwa rigal sabiħ ħafna. U li kieku ma jkunux dawn il-momenti li ġaluna nindunaw li l-ħajja hi prekarja, li l-ħajja mhix assoluta, li l-ħajja taħrab minn idejna, kieku ma jkunux dawn il-momenti, kieku lanqas narfu il-kobor, il-valur, is-sabiħ tagħha, is-sabiħ ta' dan id-don. Allura l-lejla l-ewwel sensazzjoni li trid toħroġ minn qalbna hi sensazzjoni ta' ratti l-ħajr, ta' ringrazzjament. Il-kelma barka, il-kelma beraka
hi marbuta fl-Antik Testament ma' dawk il-mumenti illi fihom il-patriarki Abraham, Isaac, Jakob għexu intervent divin min naħa ta' Alla. U għamlu plier tal-ġebel, għamlu artal, għamlu sinjal, xi tip ta' sinjal li għal-jom kien beraka, li għal-jom kien ifakkarhom fil-ġenerozità, fil-imħabba, fil-ħnina, fil-favur li Alla kontinwament kien jagħmel fil-ħajja tagħhom. Imma id-don tal-ħajja waħdu, ir-rigal tal-ħajja waħdu, mhux il-barka kollha illi Alla jagħmel magħna. Għax kif nafu aħna dan id-don, dan ir-rigal tal-ħajja, kif għadna, kif semmejna, u rigal illi huwa mħawwar b'ħafna diffikultajiet, huwa mħawwar b'ħafna mistoqsijiet, huwa mħawwar b'ħafna problemi, huwa mħawwar b'ħafna problemi ta' relazzjoni, problemi ta' mart, problemi ta' saħħa tagħna u ta' dawk li nħobbu. U biex il-barka tkun sħiħa, Alla oġbu fil-milja ta' żmien kif qalilna San Pawl illum fl-ittra li Galatin jibgħat lill-ibnu il-bniedem il-ġdejd. Jekk aħna il-barka, kull wieħed u kull waħda minna l-barka li tfakkar il-ħolqien, li tfakkar id-don tal-bniedem il-qadejm permezz ta' Ġesu li huwa l-bniedem il-ġdejd, Alla iġeddet ir-rigal li jagħmel ma' reżistenza, iġeddet ir-rigal li jagħmel mal-ħolqien ta' kull wieħed u kull waħda minna permezz tal-persuna ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. X'jiġifieri dan? X'jiġifieri dan? X'żied Ġesu? X'żejt Ġesu? Liema rigal jagħtina Alla l-Missier bibnu Ġesu? X'żejt dan ir-rigal fil-ħajja tagħna? Fl-esperjenza li ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ġesu huwa l-bniedem il-ġdejd illi jsalva l-bniedem il-qadejm. Huwa l-bniedem il-ġdejd illi jagħti sens lil kull ġrajja, lill-eżistenza kollha kemm hi, lill-istorja tagħna kollha kemm hi. M'hemmx mument sabiħ jew ikraħ, tajjeb jew ħażin, traġiku jew komiku fil-ħajja tagħna illi ma jieħux is-sens, is-sinifikat, ma jieħux id-don tal-Ispirtu ta' Ġesu illi jagħtina meta aħna tammidna fih, meta aħna sirna ħaġa waħda fih, meta aħna tlaqqabna fih bħala bnedmin ġodda. Biex inkunu iktar prattiċi, iktar konkreti. Jekk jien għaddej minn esperjenza ta' mart, jekk jien għaddej minn esperjenza ta' problema fil-familja, tagħmel differenza kbira jekk Ġesu huwa parti mill-istorja tiegħi, jekk Ġesu huwa parti mill-ħajja tiegħi, jew inkella jekk Ġesu u xi l-bogħod mill-eżistenza tiegħi, jekk Ġesu u xi ħadd li huwa stranġier għal dak li ngħaddi minnu. Tagħmel differenza kbira, enormi fil-ħajja tiegħi ta' bniedem u allura fil-ħajja tiegħi ta' Kristjan. Jekk kemm il-darba jiena nilqa' lil Ġesu, nilqa' lil dan id-don, nilqa' lil din il-barka, it-tieni barka, il-milja tal-barka li jagħtini l-Missier permezz tal-miġja ta' ibnu fl-istorja tiegħi personali. U nistgħu nibqgħu sejrejn insemmu l-esperjenzi kollha li jista' bniedem jgħaddi minnhom fil-ħajja. U allura f'dan il-kuntest ta' barka, allura toħroġ qawwija, toħroġ sabiħa il-figura tal-om ta' Ġesu, il-figura ta' dik il-mara illi fil-milja ta' żminijiet ġabet fid-dinja lill-istess siben ta' Alla. Hija l-għajn tal-barka, hija s-sors li minna toħroġ il-barka li lilna ġeddidna bħala bnedmejn Marija. Hija l-għajn tal-paċi, hija l-għajn tal-bniedem il-ġdejd. Hija dik il-mara li lilna, lil kull wieħed u lil kull waħda minna tirregalalna,
tatina b'mod personali lil bina Ġesu biex isir parti mill-ħajja tagħna, biex aħna nsiru parti mill-istorja tiegħu, parti mill-esperjenza tiegħu. Għalhekk jagħmel sens illum li niċċelebraw lil Marija Omm Alla, il-barka, l-għajn tal-barka, is-sors li minnu joħroġ il-prinċep tal-paċi, joħroġ ir-re, is-sultan tal-imħabba, is-sultan tal-ġenerożità, dak li jagħti sens lil kull mument ta' ħajjitna. U allura llejla, f'din il-ġurnata għażiża, ejjew inħossuna kull wieħed u kull waħda minna maħbubejn minn Alla, għal darbtejn, maħbubejn minħabba li tana d-don tal-ħajja, dan ir-rigal sabiħ. Imma maħbubin ukoll li lil dan ir-rigal tal-ħajja ollih il-fuq. Ollih il-fuq għall-esperjenza saħansitra ta' Alla, għall-esperjenza divina. Alla jsir bniedem biex lilna jgħinna nelevaw ruħna, nitelgħu livelli l-fuq. Ma nibqgħux ngħixu sempliċement bl-impulsi, bl-istinti, bl-emozzjonijiet, bil-bżonnijiet unikament umani tagħna. Imma nerfgħu l-umanità tagħna, jew inħallu lilu jerfalna l-umanità tagħna permezz tat-tiġdejt li jagħtina f'ibnu Ġesu. U s-sors ta' dan, il-mara li kienet fin-nofs, il-mara li lilna tatna ċans li ngawdu minn dan kollu hija Marija. Marija Omm Alla. Ejjew nroddu ħajr lill-Missier. Ejjew ngħixu dawn il-mumenti b'sens ta' ratti l-ħajr, b'sens ta' ringrazzjament. Ejjew nħossuna maħbubejn. Aħna fil-ħajja tagħna ngħaddu ħafna ħin inħossu l-pejs u r-responsabilità li rridu nħobbu lil ħaddieħor. Ħafna ħin mill-ħajja tagħna ngħixuh b'dan il-mod. Ejjew il-lejla inħossuna xxurtjati, inħossuna maħbubin minn Alla għal darbtejn, maħbubin minn Alla bid-don tal-ħajja, imma maħbubin ukoll minn Alla bid-don ta' Ġesu. U nixtieq nispiċċa bi proposta b'suġġeriment. Ejjew illum nerġgħu nġeddu dik it-tradizzjoni sabiħa li għaddewlna missirijietna. Il-missier, l-om li jbierku lill-uliedhom, is-saċerdot li jbierek lil dawk li jitolbuh berikni Fader, ir-raġel li jbierek lil martu, il-mara li tbierek lil żewġa. X'inhi l-barka? Il-barka mhix xgħir, espressjoni tax-xewqa tal-ħajja, tax-xewqa ta' sbuħija, tax-xewqa tat-tjubija tat-tajjeb fuq il-persuna illi inti għandek quddiemek. Ejjew inġeddu din it-tifkira, ejjew ngħixu dan il-memorjal fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex l-ewwel tas-sena, il-mument li fih inħossu l-barka ta' Alla fuqna, il-mument li fih inħossu lil Ġesu illi jimlina bid-doni tiegħu, li jġeddidna bħala bnedmejn, aħna ngħixu, intawlu, nestendu din l-esperjenza ta' pożittività fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-ġenituri mal-ulijiet, il-miżżewġin bejniethom, is-saċerdoti mal-bqija tal-poplu tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.